Ejja kompli inaqat magħna għaliex mal-Partit Nazzjonalista biss Malta u Għawdex jistgħu jkunu il-pajjiż li tixtieq. Malta u Għawdex tiegħek jistgħu verament ikunu tiegħek. Malta u Għawdex valuri sodi, valuri tagħna, valuri Ewropej. B'hekk biss nistgħu wkoll il-kol nagħtu is-saħħa lil ħaddiem għaliex aħna qalbna tassew mal-ħaddiema. Hekk sostna l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt attività politika organizzata l-ħadd filgħodu fid-Dar Ċentrali bit-tema Nagħtu s-saħħa lil ħaddiem. Bernard Grech sostna li kif bħal 20 sena ilu konna kburin li ġie ffirmat it-Trattat Fateni sabiex insiru membri sħaħ tal-Unjoni Ewropea, hekk ukoll il-Partit Nazzjonalista se jibqa' l-partit li se jkompli jaħdem għal ġid ta' pajjiżna. Aħna għandna pjan ekonomiku ħriġnieh meta kellna l-elezzjoni sena l-oħra fil-programm elettorali. Għandna pjan ambjentali, pjan fis-saħħa, pjan fil-ġustizzja, pjan fit-turiżmu, pjan fl-edukazzjoni. Ħaġa waħda m'għandniex, pjan fil-korruzzjoni. Wasaq li l-Partit Nazzjonalista dejjem ta' importanza lil ħaddiema Maltin fil-waqt li l-Gvern Laburista immexxi minn Robert Abela u ta' madwaru qed ikisser il-ġid kollu li Partit Nazzjonalista fil-Gvern ġab għal familji Maltin u Għawġin. Robert Abela, m'għandekx idea, m'għandekx soluzzjonijiet, m'għandekx ħila, m'għandekx viżjoni, għandek biss paroli u l-miljuni tal-flus tal-poplu Malti u Għawġi li jintfaċ li tkompli tberba. Bernard Grech tkellem ukoll dwar il-fatt li l-Gvern Laburista sfortunatament tilef ir-rotta u minflok jiggverna għal-ġid tal-poplu Malti u Għawġi Abela u ta' madwaru qegħdin hemm biex jiddefendu jħarsu l-ġid tal-qalba u mhux taż-żgħir. B'dawn tal-aħħar jażel li jitradihom u jwarrabhom. Dan huwa il-partit tal-ħaddiema. Ħaddieħor għadu sal-lum jaħdem lil ħaddiema, għadu sal-lum joffri biss prekarjat, ħaddiema barranin fi skjavitu. Falliment fl-għoli tal-ħajja, falliment fl-ambjent, falliment fis-saħħa, falliment fl-Malta. Għax Robert Abela huwa dajjef, għax Robert Abela m'għandux viżjoni. Kristin Mamo għan Net News.